George Malija kien iħobb jiddiskrivi lilu nnifsu l-aħjar bħala komunikatur. U żgur anke mill-komunità li nġemet hawnhekk sabiex tagħtih l-aħħar tislima. George ser jibqa' ħaj f'diversi ġenerazzjonijiet. George kien maħbub ħafna, naħseb jirrifletti anke mill-kummenti li kien hemm fuq il-medja, anke sens ta' dieqa li hemm l-università, imma kif dejjem xtaqu aħna nħarsu leh nejja bħala pożittiv. Id-bissima tiegħu u l-inkoraġġiment tiegħu jibqgħu immarkati f'moħħi u anke kien hemm lecture partikolari li kont insegwi miegħu inżomma sal-lum, presentation techniques, li kull meta nagħmel preżentazzjoni dejjem niftakar dawk it-tips tiegħu. U George dejjem niftakru ipinġi, kien jagħmlilna kien kollu drawing book u jagħmel comics ħieħ bil-karattri tipo ta' Marvel, bil-dialogue, minn dejjem hekk kien. U dejjem dik id-bissima, contagious ħafna. Dejjem bid-daħqa u dejjem pożittiv. U naħseb li kbar don li kellu kemm kien jemmen f'kulħadd u jipprova jgħin kulħadd. U George anke kien kiteb storja fuqi fil-sejjer ta' tfal, kien għamel storja fuq ċertu spajdur illi kien għaxedu l-spider li kien iġib il-kudurri tiegħu mill-qawsalla. Kien bissima ma' miexja, ma' partinek kien xerret il-ferħ. Imma naħseb waħda mill-isbaħ affarijiet hija li tara lil George ferħan għalih innifsu. He's an irreplaceable character. Studenti iċemplu fis-sieta bil-lejl. U mis-sodda juqgħod titkellem magħhom. Fis-sieta bil-lejl, George. Il-professur George Malija nata l-aħħar tislima fil-Knisja Kolleġjata Arċipretani San George Martri f'Ħal-Qormi. Father Joe Borch li kien ukoll kollega tal-Professur Malija fil-Fakultà u d-Dipartiment tal-Komunikazzjoni l-Università ta' Malta mexxa l-qudiesa li għalija attendew mijiet ta' kollegi u studenti li għallem George waqt il-karriera tiegħu. Fl-omilija għalli George Malija kien bniedem li ma kienx jgħix biss għalih, iżda kien jimpurtah mill-oħrajn.